Il-Partit Laburista rreaġixxa l-aħbar dwar Mfenek u l-kumpaniji fil-Panama ppubblikata fil-Malta Today billi qal li dan huwa każ ta' ipokrezija. U Mfenek reaġixxiet billi reġgħet iddefendiet Emila u qalet li ma kinitx involuta, anke jekk ix-xogħol għamlitu l-kumpanija tagħha. Tenniet ukoll li d-ditta legali tagħha m'għadix tirreġistra kumpaniji l-Panama. Fenlex does not offer registration of companies in Panama any longer, qalet Mfenek fl-istqarrija tagħha. Però hawn reġgħet żbaljat. Dan għaliex tfittxija sempliċi fuq is-sit tal-kumpanija Fenlex fl-10 ta' filgħodu għadu jidher ċar li d-ditta li tagħha Mfenek hi direttur toffri servizzi ta' ftuħ ta' kumpaniji offshore f'ġurisdizzjoni magħrufa. Hawn jissemmew il-British Virgin Islands, l-Isle of Man, is-Seychelles, Ġibilta u l-Panama fost l-oħrajn. Iżda ftit ħin wara fuq Facebook ta' One News xifna dan it-tarif innotat ukoll fis-stqarrija tal-Partit Laburista. U oħroġ il-għaġeb sa tliet sigħat wara t-tarif tneħħa minn fuq is-sit elettroniku tad-ditta legali ta' Mfenek biex hekk pruvat taħbi informazzjoni li sfortunatament għaliha kienet diġà qiegħda għandna biex f'ġimgħa fejn saru magħrufa 206 direct order fi żmien Gvern Nazzjonalista, Mfenek inqabdet fuq sieq waħda għal iktar minn darba.